Julien Galia kontesta l-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali tal-2006 u tal-2009 ta' taslima mal-Partit Nazzjonalista. Kien elett fl-elezzjoni tal-2009 fejn dam Kunsillier Nazzjonalista sakemm kien xolt il-Kunsill ix-xahar li għadda. Galia huwa fdat ħafna mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, tant li huwa l-uniku Kunsillier Nazzjonalista illi serva fil-Kunsill Lokali li ġie xolt li l-Partit Nazzjonalista xorta reġa' għażel biex jikkontesta f'ismu l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali tal-10 ta' Marzu. F'konverzazzjoni waqt laqa fil-Kunsill Lokali ta' Taslima, il-kandidat Nazzjonalista Julien Galia jagħmel dikjarazzjoni inaċċettabbli u mill-iktar diskriminatorji fil-konfront ta' dawk li jħadnu twemmin Laburista. Jibda billi jagħmel sensiera ta' dikjarazzjonijiet ta' mibeda dwar il-persuni li jagħtu l-appoġġ tagħhom lill-Partit Laburista. Il-kandidat Nazzjonalista jgħid li huwa anti-Laburist u li ma jistax għall-Laburisti waqt li jżid li għandu fobja għall-Laburisti. Immedjatament wara jagħmel iktar dikjarazzjonijiet mill-iktar serji u li jammuntaw għal diskriminazzjoni politika ċara, iktar u iktar fid-dawl tal-fatti li Galia huwa sit ta' negozju. Il-kandidat Nazzjonalista jemmela ċara li jekk tmur tfajla u tgħidu li hija Laburista jdabrilha rasha. Imbagħad b'mod ċar u mingħajr ebda problema ta' xejn, Galia jiddikjara li fin-negozju tiegħu il-Laburisti għandhom inqas paga u n-Nazzjonalisti għandhom iżjed. Dawn huma d-dikjarazzjonijiet tal-kandidat Nazzjonalista fuq taslima Julien Galia. Il-kummenti ta' Julien Galia qed jixxandru wara dawk tal-eksintku Nazzjonalista ta' taslima u qariba ta' Lorenz Gonzi, Ġewwana Gonzi, illi tinstema' tuża lingwaġġ baxx tajjir u theddid serju fil-konfront tal-Kunsilliera Laburisti Sliemiżi waqt laqgħa illi dawn l-istess Kunsilliera ma kinux preżenti għaliha. Jiena,